Mela, kif għattilkom għanna li ta' novella maħna, li huwa uffiċjal informazzjoni fil-Ministeru ta' Trasport u l-Infrastruttura, i għatmana għedin tarawħ nejdlu grazzi anki. Ti se tkun l-aħħar darba li se tkun għedin i għatmana. Ti għan ikkonkludu propju anki din il-parti fil-programm tagħna. U naturalment, aħna meta konna għedin hawnhekk, dejjem nitkellmu dwar attivitajiet il wieħed jista' jorganizza u l-aħħar li kont qed ma naħmistax ilu tkellimna anki dwar l-arti fi spazji pubbliċi miftuħin u ġveru pubbliċi. Kif kienet il-konkurrenza? Fil-fatt ringrazzja l-konkurrenza li kellna għajna impressjonati bl-attendenza kemm f'Malta u anke għawdex. Jidher li donnu kien hemm qatt għal dawn it-tip ta' arti għaliex ma ninsewx illi l-lokalitajiet tagħna barra li huma monija b'ċerti arti minn ta' kull tip, però din kienet opportunità għal dawk l-artisti, l-komunità flimkien mal-Kunsill Lokali biex flimkien jħorġu xi ħaġa sinerġija, monumenti, ecc. Infakru li din l-applikazzjoni tal-laq fl-4 ta' settembru li ġej f'nofsinhar, infakkar li jista' jħossem fiha kulħadd permezz tal-Kunsill Lokali, però jista' jkun hemm anke artisti illi għal xi raġuni oħra ma jaqblux mal-Kunsill Lokali, però jistgħu jiġu xorta, jissottomettu l-applikazzjoni tagħhom. Votati 60,000 għal kull sena, għandek l-2016, fuq 3 snin, 2017 u 2018. Li hemm tajjeb ukoll il-pubbliku għandu sej billi ħajkollu dritt jivvota għal 25% tal-punti, ħajġu esebiti dawk il-proġetti li ġu shortlisted, ħanagħmluhom kemm f'Malta u anke f'Għawdex. U allura il-fatt li ħajkollok 25% tal-pubbliku hemmhekk ħajkollok parti integrali tal-komunità. L-iskop ewlieni da kulħadd ikollu idea, imma inti jista' jkollok idea, Angela, u ma jkollokx il-flus biex tagħmilha. Din hija opportunità li m'għandekx titlifa l-artisti kollha. Għandek 30,000 euro għal kull proġett, ovvjament hemm inklużi 18% VAT, però l-artist jew il-komunità jew il-Kunsill Lokal jista' jġib fondi oħrajn, mhux marbut ma jżidinniex l-ispejjeż għax aħna 30,000, ġifieri għandna 60,000 għal kull sena, sitt proġetti b'kollox. Li hemm importanti li ngħidha illi mhux bil-forsa aħna bħala kumitat organizzattiv jew inkella l-adjudicating committee tiddeċiedi f'liema sena tagħmlu. Ġifieri, jekk fejna fina intażlu s-sitta jista' jkun tiddeċiedi illi proġett minnhom isir fis-sena 2018. Però jekk ikun hemm kunsill lokal illi jabbina dan il-proġett ma' data partikolari li marbuta ma' lokalità, allura hemmhekk iva l-tingħata concession biex isir dik is-sena partikolari. Mela, ħalli naraw ftit anki il-proġetti li se nitkellmu dwarhom illum fil-fatt preparalna filmat u ġveru. U jekk hemm xi telespettaturi jixtuq jistaqsu xi ħaġa lil Tano, allura aħna min-naħa tagħna nieħdu gost li nisimgħu minnhom hawnx qed naraw. Hemmhekk qed naraw l-ewwel parti ta' proġett qabel ma beda hemmhekk ġewwa Buġa fejn nedejna il-bini mill-ġdid ta' pitch tal-futbol illi ħajkun kumpless komplut minn kollox għalkemm qed ngħidu huwa pitch tal-futbol, però ħajkollu użu anke għal sport ieħor. Hemmhekk kif se naraw aktar quddiem barra li qed tinbena l-istruttura ta' pitch tal-futbol li ħajkun mammar bl-apparat kollu wieħed immaġna f'kumpless sportiv bħal dan. Se jkollna wkoll anke sistema ta' irrigation peress li l-ground se ikun tat-terf, allura anke qed naħsbu għal bjar. Ġifieri addirittura mill-qiegħ. Fil-fatti, aħna kull proġett Angela forsi ftit jafu n-nies, aħna meta inkunu ħanibdew proġett immur niffilmjaw minn day one. Biex ikollna l-istorja. Kif tittieħed id-deċiżjoni anke li jsir proġett partikolari bħal dan li qegħdin naraw? Hemm diversi aspetti, għandek jista' jkollok il-Kunsill Lokali illi tkun fuq l-aġenda tal-ħidma tiegħu fil-programm tiegħu. Jista' jkollok deċiżjoni politika fejn anke l-gvern tal-ġurnata jkollu wieħed elettorali li jwettaq proġett. Jew inkella anke l-istess residenti ċittadini jkollhom idejat ta' proġetti iresquhom lill-Kunsilli Lokali rispettivi imbagħad jekk jaraw li l-Kunsill Lokali ma jkunx fl-ħalija, hemmhekk il-Kunsill Lokali jressaq l-gvern ċentrali. Stakeholders titkellmu ma' Iva, għandek għaliex. Mela, il-Kunsill Lokali dejjem ngħid huwa l-entità uffiċjali, mela kif proġett jew dak l-stakeholder partikolari qed jara jew jixtieq iressaq proposta biex isir proġett, hemmhekk l-ewwel mandu javviċina lill-Kunsill Lokali. Jekk il-Kunsill Lokali bħala rappreżentant tal-poplu taċ-ċittadin tal-lokal jara illi din hija vjabbli jew inkella hija xi ħaġa fattibbli, jara l-ewwel qed ikemm x'flus ivvutati, u mbagħad jaraw jekk dak il-proġett jista' xi jsir f'dik il-leġiżlatura tal-Kunsill Lokali. Jekk imbagħad hemmhekk ikun hemm possibilità li jidħol il-Gvern ċentrali, hemmhekk jidħol il-Gvern ċentrali. Jiena hemmhekk kont qed nara anki residenti li qegħdin viċin ħafna tal-proġett li qed isir, diffikultajiet li tiltaqgħu magħhom, u jekk hemm xi telespettaturi jixtiequ jitkellmu magħna, fadlilna ftit ċans ċempluna. Ikun hemm ħa ngħidlek tip ta'
mux disgwid biex najtek, kunem noqqasiet għalix fejna fin inti ħatma jogost illi tara dawk l-inġenju kolla u d-dim id-dar tijak biex jħafru jgħamlu dak l-istorbju, pero liġi u koll tipproteġi l-ċittadini, ma ninsewx illi ma jistgħux isiru xogħlijiet bejn is-satejn u l-erba, meta jkunu xogħol ta' tħaffir u jkun hemm ħafna trabbiet, jkun hemm il-hoarding, jiġifieri dak l-armar biex jilqa' trabbiet, fejn jkun hemm il-bankini jew kellha toroq imħaffrin, aħna nagħmlu l-aċċess ukoll sewa l-ħwienet u sewa r-residenti biex se jkun l-attività kummerċjali ma tbatix imħabba l-proġett, però finalment meta fl-aħħar wieħed jara r-riżultat wieħed ikun kollu biex iftaħar għaliex barra li jkun qed jattir iktar nies lejn lokalità, allura anke l-attività ekonomika tikber, anke dak li jkun ikollu lokal illi ukoll fejn wieħed ikun jista' jmur anke fejn ikun hemm aspett sportiv. Biex nikkonkludu għax dalwaqt sarilna l-ħid xtaqti li forsi nagħmlu reżumé ta' dak li trattajna matul. U le fil-qosor żewġ minuti fadlinna, ma tuħdin is-sensiela, żewġ minuti fadlinna għandi messaġġ promozzjonali. Imma it-triq pereżempju tal-Kosta għandek semmejna r-Rabat u rejna filmat tar-Rabat. Forsi tgħidilna ftit anke. Importanti li t-telespettaturi tagħna ma jgħaddux minn ċertu toroq għax ikun għandej ix-xogħol. Kif tajjeb inti x-xogħlijiet però mhix intajjeb ħafna u anke aħna nagħmlu aċċessi oħrajn biex wieħed ikun kemm jista' jkun jevita. Sinjali u jevita jekk inti mhux bil-fors tittadim dik it-triq evita llum hemm numru ta' toroq li waslu għal minn toroq rurali waslu għal ċertu postijiet lokali. Nixtieq ngħidu naqbija jekk alla jrid nittama' li forsi fil-programm il-qudiem jekk ikun l-opportunità nuru anka filmati, issa kalla jrid ħajbda l-proġett tal-Kappara, kif appena illestu il-Coast Road tibda il-flyover tal-Kappara. Hemmhekk tenders tiġi ħarġu nħadmu, il-roundabout li hemm bħalissa fejn il-palm ħad tiġi iktar il-fuq, allura it-traffiku ħajbqa' għaddej, tingħalaq lejn waħda jsir il-proġett, u mbagħad finalment qed nistennew anke l-approvazzjoni tal-fondi tal-Unjoni Ewropea it-triq il-flyovers ta' fejn iċ-ċimiteru tal-Addolorata. Ġifieri hemmhekk ġejjin tliet toroq fuq xulxin kif naraw barra minn Malta jkun proġett li jnaqqas l-impatt ta' traffiku f'dawk l-inħawi naħa t-isfel ta' Malta. Nirringrazzjak tagħna tal-ikont tal-ispazju kien pjaċir tagħna. Anki aħna, grazzi tal-ikont qiegħed magħna x'bekk grazzi għalik żammejna li telespettaturi tagħna informati dwar dak kollu li jkun għaddej propju fit-toroq tagħna. Nirringrazzjak u nawgura lek is-sajf it-tajjeb.